Wara li saret lu pressjoni biex jirreżenja minn segretarju permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, issa Frank Fabri ingħata kariga ġdida, dik ta' General Manager fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi, l-ITS. Fabri kien irreżenja ftit tal-ġimgħa wara li l-Ministru Justin Caruana wkoll kienet irreżenjat minn Ministru minħabba l-iskandlu tal-kuntratt ta' 15,000 euro li kien ingħata lil seħiba Daniel Bogdanovic. Kuntrat li ġi iffirmat minn Frank Fabri nnifsu. Ir-riżenji ta' Fabri u l-Ministru Caruana kienu waslu wara rapport maħruġ mill-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja Pubblika, George Hisler, li kien sab li l-għotja ta' dan il-kuntrat wassal għal ksur ta' etika. Issa ftit ta' xhur wara dan kollu li l-Fabri instablu xogħol ġdid fih dan l-ITS. Intant, b'reazzjoni għal din l-aħbar il-UPE, il-Union tal-Edukaturi Professjonisti, ħarġet stqarrija li fija esprimiet it-tħassib dwar il-kariga li ngħata Fabri. Il-UPE qalet li wara li Fabri kien sforzat jirreżenja mill-Ministeru, issa edukaturi fl-ITS qed jibżgħu lill-ex segretarju permanenti se jħalli legat negattiv ukoll fuq l-Istitut tat-Turizmu. Is-sena li għaddiet il-UPE kienet ippreżentat award f'forma ta' pudina lil Frank Fabri biex tissimbolizza li hu kien għamel pudina meta prova jimmina direttivi li kienet tat il-Union stess lil-membri tagħha.